Permezz ta' liġi li bdiet tkun diskussa fil-Parlament, il-Gvern qed jipproponi li jinħoloq bord ta' governanza għall-Pulizija. Dan ikollu responsabbiltà li jfassal l-istrateġija u direzzjoni tal-Pulizija f'isem il-Gvern. Bil-Kummissarju tal-Pulizija u l-Kap Eżekuttiv tal-Pulizija iridu jimplementaw id-deċiżjoni strateġiċi proposti mill-bord. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela qal li din hija waħda minn diversi emendi li tressqu wara konsultazzjoni wiesa'. Il-proposta tal-Gvern fil-programm elettorali kienet li aħna nimmodernizzaw il-Korp tal-Pulizija. Dan jista' jsir mhux biss billi ikonna lodda moderni li irdu nkomplu ma dak li għamilna ninvestu aktar fil-Korp tal-Pulizija, anki flodda li jirdu jaħdmu bihom il-Korp tal-Pulizija, però wkoll anki mill-aspett amministrattiv ta' kif jitmexxa l-korp. Allura il-Ministru Carmelo Abela żied li wieħed mill-obbligi tal-bord se jkun li jħejji dokument li jiġi ppreżentat fil-Parlament. Dan se jservi biex il-Parlament jagħmel skrutinju tal-ħidma tal-korp li għandha tkun trasparenti. Il-Korp tal-Pulizija l-indipendenza tiegħu ħatibqa' tiġi mħarsa fis-sens li l-ħidma ta' kuljum tal-Korp tal-Pulizija mhux se jkun hemm l-ebda ntħin mill-ebda Ministru mill-ebda persuna oħra dwar kif il-Korp tal-Pulizija jagħmel il-ħidma tiegħu. Fost l-emendi fil-liġi hemm il-ħolqien tal-kariga ta' Kap Eżekuttiv tal-Pulizija, kariga ġdida fil-Korp tal-Pulizija li l-irwol prinċipali tagħha se jkun li tieħu ħsieb il-proċess amministrattiv tal-Korp, filwaqt li l-Kummissarju tal-Pulizija jieħu ħsieb l-investigazzjonijiet li jsiru mill-Pulizija. Il-Gvern irċieva 21 applikazzjoni għal kariga ta' Kap Eżekuttiv u kull persuna saritilha intervista. Fil-fatt bħalissa qegħdin isiru rakkomandazzjonijiet biex fil-jiem li ġejjin titħabbar il-persuna li se tokkupa l-kariga ta' Kap Eżekuttiv tal-Pulizija.